Ir-rapport annwali tal-esperti mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li għadu kemm ġie ppubblikat jagħti ċertifikat ieħor pożittiv lill-ekonomija ta' pajjiżna. Dan ġie rimarkat ukoll mill-Prim Ministru Robert Abela f'messaġġ fuq il-pjattaforma X il-ħamis filgħodu. L-esperti tal-IMF jiddikjaraw li Malta kisbet waħda mill-akbar rati ta' tkabbir fl-Ewropa fl-aħħar deċenju, waqt li grazzi għal dan fl-aħħar snin il-ġid nazzjonali ras għal ras ta' pajjiżna laħaq il-medja Ewropea. Dan kien ir-riżultat ta' politika proattiva biex jiġu promossi industriji orjentati lejn l-esportazzjoni, fejn fl-aħħar 4 snin tali ritmu kien ferm aktar sostnut. Għaldaqstant minkejja s-sitwazzjoni ekonomika internazzjonali inċerta li teżisti llum, l-IMF ibassar li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna se jibqa' fost l-ogħla fl-Ewropa. Fil-fatt ibassru l matul din is-sena l-ġid nazzjonali se jiżdied b'4% u mistenni jkompli fis-snin li ġejjin. Tant li r-rapport isostni li fi żmien li ġej l-ekonomija Maltija mistennija tkompli tikseb l-aħjar riżultati mill-bqija tal-Istati Ewropej. Ta' min jinnota wkoll l-esperti internazzjonali jbassru kif fis-snin li ġejjin se tonqos iż-żieda fil-ħaddiema barranin f'pajjiżna fid-dawl tal-istrateġija tal-Gvern li jiffoka fuq attività ekonomika ta' produttività għolja. Skont l-IMF Malta teċċella fid-diġitalizzazzjoni u li tinsab pożizzjonata tajjeb biex tgawdi mill-benefiċċji potenzjali tal-intelligenza artifiċjali. Għalhekk l-esperti ħeġġew l-Gvern biex ikompli jiżviluppa strateġija ta' tkabbir ekonomiku li tenfasizza l-innovazzjoni, l-edukazzjoni u t-taħriġ, id-diġitalizzazzjoni u l-qalba ambjentali. Dan fil-waqt li laqgħu l-bidu tal-proċess biex tiġi żviluppata l-Viżjoni Malta 2050 li kif irrimarka l-Prim Ministru għandha twassalna l-prosperità ġdida. Fis-qarrija l-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika wkoll saħaq kif l-IMF ikkonferma l-impenn ta' Malta favur żvilupp sostenibbli li qed tadotta inizjattivi u investimenti biex issaħħaħ l-infrastruttura tas-servizzi tal-pajjiż. L-IMF kompla wkoll jisħaq li jaqbel mad-Direzzjoni Ġenerali tal-Politika Fiskali tal-Gvern fejn ġie notat kif id-dejn nazzjonali se jibqa' madwar 50% tal-ġid nazzjonali. Anke jekk l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tħobb beża bis-sostenibilità tad-dejn nazzjonali, ir-rapport tal-esperti internazzjonali hu kategoriku dwar dan u jgħid li r-riski huma vera baxxi. Ir-rapport internazzjonali jfaħħar il-bidliet li wettqet l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela biex tiebet ir-rata tal-ġbir tat-taxxa, filwaqt li ħeġġew l-Gvern juża l-opportunità tal-bidla fir-reġim tat-taxxa fuq negozji biex introduċi inċentivi favur aktar produttività. Bħal fi snin oħrajn l-IMF jirrakkomanda li jitneħħew sussidji fuq id-dawl u l-fuels għax is-sostni li dawn jammontaw għal parti sostanzjali tad-deficit tal-Gvern u li dawn il-flus jistgħu jintużaw għal aktar investimenti pubbliċi. Minkejja dan il-Gvern jemmen li mingħajr tali sussidji il-familji u n-negozju Maltin u Għawċin jieħdu daqqa kbira bir-riżultat li l-ekonomija tiddajjef u b'riskju kbir għal finanzi pubbliċi u għall-investiment pubbliku u privat. Min-naħa l-oħra l-esperti internazzjonali jfaħru l-politika tax-xogħol tal-Gvern, speċjalment is-suċċess qawwi biż-żieda tal-parteċipazzjoni tan-nisa u kontra l-oppożizzjoni jaqblu mal-miżuri tal-Gvern biex hemm aktar inċentivi biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm irtirar kmieni. Ir-rapport tal-IMF faħħar ukoll ir-riformi ġudizzjarji mill-istess bil-maqlub tal-kritika min-naħa tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista.